Il-pjan ta' ristrutturar tal-Air Malta juri li jekk is-sena li għaddiet l-Air Malta ġarret 51% tal-persuni li vjaġġaw lejn u minn Malta sa 5 snin oħra dan il-persentaġġ se jinżel għal 40%. Huwa stmat li l-ammont ta' seats li toffri l-Air Malta biex iġġor nies lejn u minn Malta se jinżel madwar 1 miljun skont il-pjan ta' ristrutturar. Is-sena li għaddiet dawn kienu linji tal-ajru li operaw lejn Malta u ġarrew dan il-persentaġġ ta' nies li vjaġġaw lejn u mill-Gżejjer tagħna. Air Malta 51%, Ryanair 21%, EasyJet 9%, Lufthansa 3%, Emirates 3% u Alitalia 2%. L-Air Malta għad għandha rotot li toperhom biss għal ġid tal-industrija turistika in ġenerali. Issa li qed tippjana li topera biss rotot li jagħmlu sens kummerċjali għaliha se jonqsu l-opportunitajiet biex turisti jżuru Malta. Sa dan it-tant l-Alternattiva Demokratika qalet li l-Gvern għandu jerfa' r-responsabilità ta' sitwazzjoni li tinsab fiha l-Air Malta. Appellat biex it-tnaqqis fin-numru ta' ħaddiema jsir b'mod ġust fejn jinstab bilanċ bejn is-sostenibilità finanzjarja, id-drittijiet tal-ħaddiema u l-importanza strateġika tal-Air Malta.